Dilettanti u parteċipanti tal-Karnival laqgħu l-aħbar li din is-sena il-Karnival se jkun qed isir darbtej. Dan hekk kif il-Karnival ta' Frar se jkun qed isir b'mod ridott, waqt li bejn l-20 u 22 ta' Mejju li ġej se jkun qed isir Karnival bħalma kien isir qabel il-pandemija. L-għada li l-Gvern ħabbar dan wan just tkellem ma' żewġ kumpaniji ta' sfin tal-Karnival. Mark Mallija li huwa lider ta' kumpanija ta' sfin qal li r-Renju tal-Bluwa huwa festa ta' kuluri li jixraqlu jerġa' jingħata l-ħajja. Tilqa l-aħbar tajjeb għax li kien ma sarx hekk. Tista' tgħid li l-Karnival ta' Malta kien qed imut għalxiex. Il-Karnival ta' Malta mhux aħna biss. Warajna hemm 35 żeffien, tibqa' jsir ma jsirx dal-oġġett, dawn in-nies dejjem jibqgħu jintilfu. Anke n-nies li nżdu l-maħżen ma ssibx nies. Dis-sena bej ftit konna għalxiex. Pandemija kisret ħafna minn dak li bnejna. Issa, din l-aħbar ħattina aktar saħħa għalxiex. In-nies titħajru iżjed jidħlu fil-Karnival u iktar ikomplu fil-Karnival. Tkellimna wkoll ma' wieħed mill-leaders tal-Għaqda Kultura Armar ta' Ħaltarxien, Joseph Abela Galja, li huwa wkoll laqa b'sodisfazzjon il-fatt li fil-Karnival ta' Mejju se jsiru l-isfilati u sfin bil-flus li jintefqu fil-kostumi se jitgawdew. Għalina soddisfazzjon kbir, ħanaħdmu minn qalbna għal dar-Karnival. Mejju xalli forsi mhux is-soltu ngawdu l-Karnival ċertu kostumi jerġgħu ikunu ħoxnin bħal manna preparati, ġifier mistax nirranġawhom. Però il-pubbliku li ġej f'Mejju ħajħu pjaċir li jara sfin, ħajjerġa' jkun hemm il-Pjazza San Ġorġ, il-kompetizzjoni ta' sfin issir is-soltu. Iż-żewġ leaders ta' dawn iż-żewġ gruppi qalu magħna kif xogħolhom ma waqafx hekk kif xorta għamlu l-kostumi u anke l-karrijiet li żgur kemm fi Frar u kemm f'Mejju se jpaxxu l-għajnejn ta' min jarhom. Tkellimna wkoll mad-dilettant tal-Karnival Brian Bonnici li spjega li din l-aħbar turi maturità sabiex it-tradizzjoni tal-Karnival tibqa' ħajja minkejja l-isfidi. Il-Karnival mhuwiex xi ħaġa ristretta għal perjodu wieħed biss. Ġifieri anke l-istorja stess turina li kien hemm perjodi fejn il-Karnival anke fl-antik mhux biss sar fi żmien ta' Frar imma sar fi żminijiet oħra. Ġifieri din hija maturità ngħidilha jien hija xi ħaġa li mxejt mal-ċirkostanza sadattant int wera rispett li tradizzjoni għax ħajkonna wkoll Karnival fi Frar fejn ovvjament anke t-talenti tal-karristi illi wkoll għamlu karrijiet iżgħar mill-qis tas-soltu se jiġi apprezzat billi dawn se jkunu esebiti l-bild. Brian Bonnici innota kif dawn il-karrijiet li se jintramaw fil-Karnival ta' Frar se jkunu imbagħad qed iduru it-toroq waqt il-Karnival ta' Mejju. Fakkar kif reċentament il-Gvern kien mexxa il-Karnival b'ġimgħa wara li l-karrijiet kienu ġew affettwati minn maltempata qawwija u sabiex it-tradizzjoni tal-Karnival tibqa' ħajja.